Bonġu, Client Support Center, jiena Annalise kif nista' ngħinek? Bejn 2000 u 3000 persuna kuljum iċemplu fuq in-numru 21231 biex jistaqsu tobba l-konsultazzjoni biex jiskedaw appuntament mediku jew biex ikellmu tabib fuq sintomi jew riżultati fost oħrajn. Ma' TVM News, il-manager tal-call center tal-kura primarja Samantha Zerafa tatna l-aktar raġunijiet komuni li għalihom iċemplu n-nies. Kull min għandu bżonn iċempel fejn jidħlu appuntamenti tal-kura primarja u anke ħafna mill-appuntamenti ta' Mater Dei u anke San Vincenz jistgħu jikkuntattjawna hawnhekk kuljum 24/7 aħna miftuħin hawnhekk mit-tnejn sal-ħadd. Maħna hawnhekk nirċievu l-calls ukoll ta' 254,57000 ta' Mater Dei. U nirċievu wkoll il-calls tal-medical imaging is-6767 fejn aħna xogħolna huwa li nagħmlu rescheduling tal-appuntamenti ta' Mater Dei u kol jekk hemm xi referenzi li huma pendenti biex jaraw fiex waslu. Il-Principal General Practitioner Dr. Sonja Abela spjegat li bejn wieħed u ieħor waħda minn kull 8 telefonati. Ġifieri madwar 320 telefonata kuljum ikunu għat-tobba u spjegat kif dan is-servizz huwa ta' benefiċċju. Noqogħdu nqisu li jkunu ċemplu hawn dew dan nies kieku marru l-health center. Spjegatilna wkoll x'kienu l-aktar raġunijiet li n-nies fitxu li jkellmu tabib. Jekk ikollok dubju fuq xi sintomu li qed tħoss, ma tafx jekk hux serju jew mhuwiex, ħadd it-testijiet tad-demm li ordnhom it-tabib tal-health center, pereżempju ġimgħa ilu tixtieq tkun taf ir-riżultat. Jekk f'każijiet pereżempju estremi li l-pazjent ma jistax joħroġ u qiegħed bedbound u għandu bżonn vista ta' tabib. Eżempju, għandek bżonn tmur il-ċentru tas-saħħa imma taf li qisu daqsxejn ta' emerġenza, allura aħna t-tobba tagħna jkellmu lit-tobba taċ-ċentru tas-saħħa fit-treatment room u nkunu nistgħu naġevolaw kemm jarawk malajr ukoll. It-tabiba Abela temmet tajt li jekk il-pazjent jaċċetta il-vista tista' ssir b'mod virtwali permezz tal-pjattaformi Teams jew WhatsApp.